L-istudenti tal-Kulleġġ San Benedittu Skola Sekundarja f'Ħalkirkop, flimkien mal-allim tagħhom, ħadmu biex ikollhom ġnien ġdid fl-iskola. Il-ġnien sar kollu b'materjal riċiklat. Tires inżebaw biex ikunu bankijiet filwaqt li l-pallets qed jintużaw bħala mwejjed. L-allim Carmel Charles Aġus li kkoordina dan il-proġett spjega kif lan tiegħu huwa li jippromovi s-sostenibilità u l-innovazzjoni. Kif dejjem ngħid jiena l-post tax-xogħol huwa l-istess daqs li kieku jiena qiegħed fid-dar tiegħi. Mela iktar ma nagħmel il-post tax-xogħol sabiħ tiegħi, iktar inħammur kuntent u iktar ħanieħu gost naħdem. U l-istudenti l-istess għamlu dan il-proġett sabiħ ħafna fejn jistgħu anke jaqbdu ktieb u joqogħdu jaqraw, joqogħdu bil-qiegħda. Grupp ta' studenti li ħadmu fuq dan il-proġett se jittellaw Brussell isegwu l-ħidma tal-Parlament Ewropew u deċiżjonijiet li jittieħdu f'din l-ogħla istituzzjoni. Waħda mit-temi li l-Parlament Ewropew qed jitratta b'serjetà hija dik ta' Circular Economy. Il-Membru Parlamentari Ewropew Mirjam Dalli spjegat iktar lill-istudenti dwar dan. Fil-fatt bħalissa l-Parlament Ewropew qiegħed jiddiskuti liġi dwar Circular Economy li tfisser li riżorsi flok jintremew jerġgħu jintużaw. U allura flok inti jkollok riżorsa tintuża u tintrema, jkollok riżorsa li tintuża u flok tintrema terġa' issib użu għaliha. U l-idea kienet li inqarbu dak li qed jiġi diskuss fil-Parlament Ewropew ma' dak li jiġri fil-ħajja reali. U dawn l-istudenti f'dan il-proġett li ilna naħdmu dwaru issa għal aktar minn sena ridna naraw li jkunu qegħdin u fil-prattika dak li qed jiġi diskuss. Minnaħat tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Everest Bartolo faħħar l-impenn ta' dawn l-istudenti u qal li l-iskola m'għandix isservi biss biex l-istudenti jitalmu suġġetti akademiċi iżda anke biex itellaw attivitajiet bħal dawn illi minnhom jiksbu ħafna ħiliet.